L-imsieħba soċjali laqgħu b'mod pożittiv il-miżuri li ħarġu minn dan il-budget għall-familji, però min-naħa l-oħra jinsabu ferm diżappuntati bin-nuqqas ta' proposti fil-konfront tal-work-life balance, it-traffiku, it-trasport tal-massa, in-nuqqas ta' investiment fl-università, il-fatt li l-kola se tibqa' tiġi ntaxxata, kif ukoll li naqsu l-fondi brabta mal-proġetti kapitali u l-Kunsill għall-Arti. It-tnejn li għadda wara d-diskors tal-Budget Net News kellem mal-imsieħba soċjali li l-koll irrimarkaw li hemm miżuri pożittivi iżda naqas milli jindirizza ċertu setturi. Ma Net News tikkummenta il-President tal-Meja Marija Galja. Il-qajna wkoll il-fatt li s-settur issemma fl-startups nisperaw li il-mod ta' di kif ħatiġi effettwata tkun mod inklusiv u li toħloq anka aċċess għal professjonisti indipendenti fis-settur. Rajna li naqsu xi fondi mill-Arts Council meta kull sena aħna dejjem ngħidu li din hija l-entità l-iktar importanti għas-settur u jiddependu ħafna eluf ta' nies fuqha. Jikkummenta l-kap eżekuttiv tal-MDA Leon Ketkuti. Ninsabu sodisfatti li hemm numru ta' skemi bħal fosthom il-fatt illi ser il-skema tal-first time buyers ser issir liġi, il-fatt illi l-ħaddiema ser jiġu mejjuna fil-pagi fiżita fil-pagi tagħhom, partikolarment dawk illi jibqgħu jaħdmu mal-istess kumpanija. Insemmi wkoll l-iskema tal-Property Malta Foundation li ħajamlu proġett fejn l-utenti ta' dan il-proġett ser ikollhom aċċess għal data ta' Price Property Register, data bbażi fuq kuntatti li jkunu saru. Però min-naħa l-oħra ninsabu diżappuntati xi ftit fuq il-fatt li n-nefqa kapitali ser tonqos għal din is-sena. Jitkellem ma' Net News il-President tas-CMTU Martin Balzan li semma kif il-poplu jista' jiġi inċentivat. Għana nażbu li biex ikun hemm inċentiv ikun aħjar. Il-problema hija l-ewwel 4 snin sakemm it-tfal ikun tista' tafdhom l-iskola. U f'dak il-żmien il-problema li ġejja mill-loli tal-proprjetà ma jistawx jaħdmu daqshekk ftit. Jiġifieri minnaħa jridu joħseb it-tfal u minnaħa jrid ikollhom inkam li jħallsu il-loan. U fl-istess ħin jagħmlu l-laqgħa żewġ titfal. Sewa kif għamilha l-gvern li bil-fors taħdem full time, l-għażla se tkun li naħdem full time biex inħallas il-loan u ma jkollix tfal. Kien ikun ħafna aħjar kieku żewġ partners jkollhom opportunità kif jiġri f'ċertu pajjiżi barranin jaħdmu reduced hours 50% imma jitħallsu l-paga kollha. Brabta mas-settur edukattiv jikkummenta l-President tal-MUT Marco Bonnici. Narajna tħissieħ tas-settur edukattiv fejn jidħol l-edukaturi iżjed, fejn jidħol iżjed it-taħriġ tal-edukaturi. X'taq naraw pereżempju li l-iskemi jibqgħu jinbnew fl-ODZ kif tlabna. X'taq naraw diversi miżuri li jkunu iżjed konkreti, però minn dan finalment ma rajna xejn. Jikkummenta wkoll il-kap eżekuttiv tal-UPE Graham Sansone. ċertu affarijiet li ovvjament mhux imsemmin, bħal pereżempju nuqqas ta' laptops għall-allima, miċ-ċentri ta' riżorsi fejn inti ma tħabbarx pjan solidu fuqhom jekk siġu privatizzati jew le. Minnaħa l-oħra ovvjament inti hemm elementi li aħna konċernati fuqhom bħal pereżempju il-libertà ta' assoċjazzjoni kif ukoll anke il-nuqqas ta' dialogu bejn il-unions u bejn il-gvern. U minn aspett studentesk jikkummenta l-President tal-KSU Gerard Zammit Young li fakkar li għal sena oħra ma tħabbar l-ebda investiment serju għall-Università ta' Malta. Jiena biex ngħixu b'mod indipendenti fil-preżent anke permezz ta' żieda ta' 15% fl-istipendi tal-istudenti ġenerali u żieda terġgħu tgħid akbar f'dak tal-istudenti għawċin. Affarijiet li bħala KSU u bħala organizzazzjonijiet studenteski wkoll ilna niġġieldu snin twal għalihom. Però nixtieq ngħid ukoll li dan il-budget fejn fih nkunu naqsmu l-ġid ġenerat mill-ġenituri tagħna kif ukoll l-istudenti li jaħdmu ma jħarix lejn ċerti neċessitajiet li nħossu nuqqas tal-importanza tagħhom ta' kuljum. Nibdew biex ngħidu l-mezzi tat-trasport tal-massa
u anka l-istituzzjonijiet edukattivi bħall-Università ta' Malta. Jikkummenta wkoll il-President tal-Forum Unions Maltin Marco Bonnici. Xtaqna iżjed miżuri favur il-familja biex nindirizzaw pereżempju l-work-life balance li hija importanti ħafna, biex nindirizzaw ir-rata baxxa ta' twelid li hija importanti ħafna u dawk il-miżuri nħossu li kien naqra xott il-budget minnhom. Il-President tal-MHRA Tony Zara qal li dan kien budget pożittiv iżda pajjiżna jeħtieġ marketing aktar serju biex natturaw turisti ta' kwalità. Stajna pereżempju zidna l-infiq fejn jidħol fil-marketing tal-pajjiż, speċjalment fl-Amerika fejn għandna flights ġodda u il-long hauls oħra, jista' jkun hemm ħafna affarijiet li jistgħu jmorru aħjar. Jikkummenta s-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Josef Buġeja. Hemm diversi miżuri li ħajjejnu lil postijiet tax-xogħol fosthom tal-microinvest dawk fuq id-diġitalizzazzjoni fuq l-intelligenza artifiċjali biex dak it-tkabbir ekonomiku li jipprevedi għas-sena d-dieħla ikompli jwieżen il-firxa dejjem ta' supplementi u benefiċċji soċjali li hemm qed insejħulu wkoll li huwa budget ekonomikament u soċjalment sostenibbli kif għandhom ikunu l-affarijiet. Jiġri mhux biss jiffokaw fuq l-ekonomija imma anki fuq soċjalment. U fisem l-industrija tal-catering jikkummenta s-Segretarju tal-ACE Matthew Patch. Da survey ħareġ mis-sondaġġ ħareġ li 56% huma klijenti Maltin li imorru restorants tagħna, ġifieri il-fatt li kollha iktar disposable income għalina hija pożittiva. Ovvjament mill-aspett ta' stabiliment tal-catering aħna inna nsaħħu għal numru ta' snin fuq ir-reduzzjoni tal-VAT li tinżel 7%, ovvjament di ma ġratx imma ovvjament nsaħħu fuq l-importanza tagħha, speċjalment fl-ambitu l-Ġermanja l-ikbar pajjiż fl-Unjoni Ewropea, ħajnaqqas il-VAT rate tiegħu minn Jannar 2026 minn 19 7%. Julia Falzon għal Net News.